F'ġurnata waħda biss, it-timijiet tal-futbol ta' Manchester nefqu bejniethom madwar 150 miljun euro fuq żewġ plejers. Dan hekk kif Manchester United nefqu somma rekord ta' 89 miljun euro fuq il-plejer Paul Pogba li tagħmlu l-iktar plejer li jiswa flus fid-dinja. Filwaqt li Manchester City akkwistaw is-servizzi ta' John Stones għas-somma ta' 50 miljun euro illi issa ta' 22 sena sar it-tieni l-iktar difensuri li jiswa flus. Tkellimna aktar dwar dan il-fenomenu mal-kap tad-Dipartiment tal-Ekonomija fl-Università ta' Malta Philip von Brockdorf li minn perspettiva ekonomika tara stampa tad-dinja tal-futbol. Dinja li kull ma tmur dejjem tiġi bbażata fuq kummerċ multimiljunarju. Minkejja dan l-infiq rekord li jembarkaw fuq il-klabs Ingliżi, storikament kien hemm pajjiżi oħra li nefqu biex jakkwistaw l-aħjar plejers. Filwaqt l-ekonomista jgħid li l-infiq ma jsirx bla doċċ u l-kalkoli isiru. Jekk imur l-ra fl-istorja tara fil-fatt records wieħed wara l-ieħor. Alan Shearer, Zidane, tmur l-istorja tara rekord. U jiena m'għandix dubju sakemm ma jkunx hemm xi capping, il-record fees jibqgħu jiżdiedu. Però dejjem għal dawk il-players li ovvjament huma straordinarjament għandhom ċertu kalibru straordinarju. Imma il-fees iva hemm il-possibilità li jkomplu jolgħu. Dis-sena żdiedu wkoll minħabba kif għadt il-TV rights illi waslu biex ikun hemm ċertu revenue ikbar għal klabbiet fil-Premier League. Però rajna wkoll li anki trasferiment il-transfer fees fil-Ġermanja żdiedu wkoll, jiġifieri mhux da huwa ristret biss fl-Ingilterra, imma rajna wkoll fil-Ġermanja, rajna wkoll rekord fih ukoll fl-Italja. Jiġifieri tal-plejer ta' Higuain li mar ovvjament minn Napoli għal Juventus. Imma m'għandix dubju ovvjament dak il-transfer fee kun ukoll marbut mal-fatt li Juventus kienu jafu kemm se jdaħlu jew bejwieħed u ieħor kemm se jdaħlu mill-beħ ta' Pogba. Sassejna lil Brockdorf dwar jekk għandux ikun hemm sistema li tirregola l-massimu li amministrazzjoni ta' klabb tista' tonfoq biex tixtri plejer. Capping naħseb fuq transfer fees huwa diffiċli ħafna għaliex qed titkellem fuq suq ħieles. Li forsi jista' jkun hemm iktar milli capping fuq trasferimenti bħala ammont huwa iktar forsi capping fuq salari tal-players. Għax ma jistax ikun ikollok plejer ġifieri li jitħallas 250,000 fil-ġimgħa. Straordinarment hija ammonti li huma inġusti għal min ovvjament jistinka fix-xogħol tiegħu eċetera. Ma ngħidx ovvjament plejer ma jistinkax fit-training eċetera u fil-logħba ma huma pagi li huma pratikament inaċċettabbli. Mill-lat ta' ġustizzja soċjali huma inaċċettabbli. Però ovvjament dik hija realtà tal-futbol u diment li kif għadda ġifieri li jibqgħu il-kumpaniji tal-TV, tal-television, jibqgħu jippumpjaw miljuni u jibqa' jkollok ġifieri sidien li lesti ovvjament jiffinanzjaw ċertu fil-clubs, ovvjament biljunari, owners sidien biljunari, naħseb dak il-fenomenu ta' transfer fees jibqa' jiżdied. Dawn il-flejjes eżaġerati huma kontrollati mill-hekk imsejħa aġenti tal-plejers, grupp ta' individwi li potenzjalment qed jiddeċiedu fejn imorru dawn it-trasferimenti. L-aġent tal-plejer għandu saħħa tremenda biex ovvjament jikkonvinċi kemm il-klabb li qed ibih u kemm il-klabb li qed jixtri li l-plejer ovvjament huwa l-aħjar plejer għal dak il-klabb ovvjament li jrid jixtri dak il-plejer. Palma ġara fil-każ ta' Pogba. Iva, għandu saħħa tremenda, qed nitkellmu fuq perkeżu Rajola għandu miljuni kbar. Għala miljuni kbar over the number of years da kemm ilu aġent tal-futbol. Jiġri dana anke mill-fees li għala dis-sena mill-United biss naħseb għandu biex jgħix 1000 sena oħra. Jiġifieri dak huwa fatt illi huwa ċar illi iva l-aġent tal-futbol għandu saħħa tremenda. U ħafna l-klabbiet il-kbar jonfqu miljuni kbar fuq agency fees. Brockdorf saħaq kif sfortunatament il-futbol madux magħmul minn plejers ta' lealtà, imma kwistjoni ta' min hu l-iktar tim li kapaċi joffrilek l-aħjar pakkett finanzjarju.